Ma nafx nistgħu nagħmlu, irridu nrabbu erba' titfal u lanqas flus biex nixtru kartuna ħalib m'għandi. Din is-sitwazzjoni li qed tgħixha kuljum familja li xtaqet tibqa' anonima blom tispjega ma' Net News kemm il-faqar u realtà li dejjem qed jolqod familji differenti ta' kuljum. Din il-mara semmi li żewġa spiċċa mingħajr impjieg u ilu jfittex għall-aħħar xhur iżda qed tisiba diffiċli. Jiena mara b'raġel u erba' titfal. Benefiċċji ma' il-gvern ma nieħux, ma l-istax il-laħħaq mal-ħajja l-siti sal-labta, tal-ħanut ma l-iċitini, iżjed tluħta xejn, ir-raġel qatt jfittex xogħol u japplika u bħalissa qed bla xogħol u ma jistenna mingħand ħin jew ieħor mingħand xi kuntrattur jew xi ħadd. Iżda problema ħafna drabi ġib magħha problemi oħra hekk kif minħabba nuqqas ta' flus ma kellix minn fejn tħallas il-kont tad-dawl u kienu sigħa tawla. Kien grazzi għall-kooperazzjoni li l-familja sabet mingħand l-alleanza kontra l-faqar li ħalsu l-kont u li offrewlhom xi ħaġa żgħira tal-flus biex kollhom xieklu fi żmien tal-festi. Ma nafx konti tad-dawl kienu ħejqtaw lid-dawl imma r-ranġa li persuna l-alleanza kontra l-faqar. U bis-saħħa tagħhom kienna wkoll għandx anke fil-miliet u l-ewwel tas-sena vera mhux kwantità ma għalmenu ħadna naqas spaghetti bil-butir. Imma ma kienx huma ma nafx ħajjiġri u ma nafx. L-omm issostni li ma tafx fejn se taqbad ta' tirasa hekk kif ir-raġel tagħha għadu ma sab xogħol u bl-ebda mod ma trid li t-tifel il-kbir toħorġu mill-iskola biex imur jaħdem għall-familja. Mhix ħantelfu l-iskola għandu 17 sena, mhix ħantelfu l-futur meta suppost qed nexu ġa pajjiżi Malti hija bitfall u ma nsib xajnuna u ħadd ma jrid jagħti każ ma nafx mhux jiena u ta' ġifieri għax nisma' eluf mhux ħanegħlek eluf miliet li qegħdin b'dil problema, ma nafx. Fil-kumment tagħha ma' Net News l-om spiċċat billi appellat ħalli jingħataw iden għall-karba tagħha.